Ftit qabel ma wieħed jasal ħdejn il-Mittjar Internazzjonali ta' Malta, naraw mafkar li jinsab fir-roundabout. Dan il-mafkar huwa wieħed relattivament ġdid u qiegħed ifakkar avveniment ferm importanti, il-100 sena tal-istorja tal-avjazzjoni f'Malta. Kien fl-1915 li saret l-ewwel titjira f'Malta meta tar seaplane mill-port il-kbir. Minn dak iż-żmien il quddiem l-użu ta' Malta bħala mittjar militari kompla jiżdied, speċjalment minħabba l-pożizzjoni strateġika tal-Gżejjer Maltin. Fl-1926 saret ukoll l-ewwel titjira fejn niżlu grupp ta' viżitaturi. Wieħed jifhem kemm kienet sejra tiżdied din l-attività minħabba l-preżenza tal-istess qawwiet militari Ingliżi fuq gżieritna. M'hemmx għalfejn wieħed jitkellem fit-tul dwar il-pożizzjoni tal-avjazzjoni f'Malta matul it-Tieni Gwerra Dinjija. Kien hemm diversi postijiet fejn jinżlu jitilgħu l-ajruplani stazzjonati f'Malta għad-difiża tal-istess gżejjer. Iżda wara t-tmiem tat-Tieni Gwerra Dinjija kien hemm żieda fil-vjaġġi bl-ajru kummerċjali. Dan fisser il-bidu u żieda fit-turiżmu. Kien minħabba fekk li fl-1958 imbena l-ewwel terminal tal-mittjar kummerċjali ta' Malta. Matul aħħar snin, l-avjazzjoni f'Malta komplet tiżdied sew, apparti l-fatt li kien hemm żviluppi kummerċjali oħra. Minħabba żieda fit-turiżmu kif ukoll fid-daqs tal-ajruplani, inħass il-bżonn li l-ajruport jitkabbar. Infetaħ terminal ġdid u aktar modern, u wieħed jista' jara l-avvanzi li saru f'dawn l-aħħar 100 sena. Fl-istess ħin, fil-waqt li l-bidu kien aktar marbut mal-militar, illum l-attivitajiet fl-ajruport huma konċentrati biss fuq il-kummerċ u l-aktar fuq it-turiżmu. Il-mafkar għandu l-idea li juri s-sempliċità tal-ħsieb li wieħed ikun jista' jtir fl-arja. Minħabba fekk, l-iskultur ħaseb biex jagħmel użu minn forma ta' ajruplan magħmul bħal dak li kien isir mill-karti meta konna tfal. Il-mafkar huwa mimli simboli. L-artist rid juri xi ħaġa li tfakkarna fis-suġġett u fl-istess ħin ma jimlihx b'ħafna dettalji u simboli li fuq kollox ifixklu l-dak li jkun milli japprezza u jara dak li l-artist xtaq jagħmel. L-ajruplan tal-karti jidher għaddej minn ċirku Debi. Dan kollu jinsab impoġġi fuq bażi fejn apparti l-lapida ta' tifkira li hemm fuq quddiem hemm ukoll żewġ kelmiet bil-Malti. Fuq naħa għal dawk li jkunu għadhom kemm waslu Malta hemm il-kelma merħaba. Fuq in-naħa l-oħra fejn wieħed ikun għaddej biex jaqbad titjira ħalli jirritorna lejn daru hemm il-kelma saħħa. Fil-lapida li hemm fin-nofs jidher il-kliem 100 Years of Aviation. L-artist Paolo Giordanella intażel wara li saret sejħa għal disini u kien hemm diversi proposti. Dan l-iskultur huwa bbażat f'Għawdex. Il-mafkar kien inawgurat fis-16 ta' Diċembru tal-2015.